Għajnejhom jixelu bl-entużjażmu u tbissima fuq wiċċhom. Dawn huma tfal Maltin li kkompetew fil-logħob atletiku Ewropew tat-tfal li saru fir-Repubblika Ċeka. Ħafna mill-atleti kellhom xahar ta' preparazzjoni intensiv kif tispjega Janet Richard li rebħet it-tiġrija tal-200 metru. Kont nipprepara xi xahar. Saqsejna lill-atleti x'ħassew qabel kien imiss lilhom biex jikkompetu fil-kategorija tagħhom. Rebecca Fitz rebħet fil-hurdles, fir-relay u fil-long jump. Qabel eċċitament u xtaf li speċi x'inta tirrappreżenta l-Malta u kulħadd xi tagħmel l-aħjar tiegħek biex tmur l-aħjar li tista'. Luke Camilleri ġie tielet fit-tiġrija tal-1500 metru. Ovvjament eċitat ħafna qabel it-tellieqa. Avolja f'moħħi kelli li biex inġib riżultat pożittiv, ma bata okej. Malta ġiet fl-ewwel post fil-kategorija tan-nisa tar-relay li fiha kkompetew Nicole Gatt, Rebecca Fitz, Robin Zammit u Nadine Gatt. X'inhu l-aktar importanti għar-relay? Li jkollna connection tajba flimkien, pereżempju li ngħidu biex joħorġu idejhom għall-bejtin. Il-grupp tar-relay maskili li ġie fit-tieni post kien jikkonsisti minn Francesco Caruana, James Buġejja, Eric Sewell u Andrea Cristiano. Għalija l-aktar ħaġa importanti kienet changeovers għaliex kieku ma minniex changeovers tajbin jista' jkun konna niġu disqualified u ma nispiċċawx it-tellieqa sew. Il-coach Karen Borg jgħaddi dan il-messaġġ lit-tfal kollha. Importanti li t-tfal dan kategorija u anke iżgħar li jiġu exposed lejn dawn l-events li jsiru. Kompetizzjonijiet bħal dawn jagħmluhom ġid ġifieri anke l-qudiem jidraw l-atleta jidra jikkompeti, jista' jkun jitlef ukoll. Ħafna mit-tfal irnexxilhom jiksru r-rekord personali tagħhom, inkluż dawk li ma rebħux midalji.